Total ta' 1.3 miljun euro kienu ġew trasferiti fil-kumpanija 17 Black skont storja ġdida żvelata minn grupp ta' ġurnalisti internazzjonali bħala parti mill-proġett Forbidden Stories. Il-kumpanija 17 Black imwaqfa f'Dubaj kienet oriġinarjament ġiet żvelata mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Skont id-dokumenti ġodda żvelati, il-kumpanija 17 Black kellha l-irwol illi l-flus ta' ġofija jgħaddu fil-kumpaniji sigriti illi Konrad Mizzi u Keith Schembri fetħu bil-moħħbi fil-Panama, jiġifieri l-kumpaniji Hernville u Tilgate. Jirriżulta illi dawn il-1.3 miljun euro fil-kumpanija 17 Black ta' Dubai waslu permezz ta' żewġ pagamenti separati. Pagament minnhom kważi it-total kollu wasal mingħand kumpanija mwaqfa fis-Seychelles bl-isem ta' Meyer Trans, proprjetà ta' persuna mill-Azerbajġan. Pagamenti żgħar ta' 160,000 euro wasal għand 17 Black mingħand kumpanija bl-isem Orion Engineering, kumpanija illi s-sit tagħha huwa aġent lokali involut fil-proġett tat-tanker tal-gass. Meta dawn il-flus għaddew għand 17 Black bl-intenzjoni li jmorru fil-kumpaniji sigriti tal-Panama, Konrad Mizzi kien il-Ministru tal-Enerġija responsabbli mill-proġett tal-Power Station tal-gass u t-tanker tal-gass f'Marsaxlokk. Din hija t-tieni storja żvelata mill-grupp ta' ġurnalisti internazzjonali wara l-istorja illi l-Ministru Chris Cardona intlemaħ jitkellem f'bar ma' wieħed mit-tliet qattiela tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ftit ġimgħat wara l-karozza bomba.